Wara li l-Ambaxxata Ingliża f'Malta rċiviet rapporti dwar mara anzjana li kien ilha ma tidher, il-pulizija t-tnejn filgħaxija sabu lil din l-Ingliża mejta f'residenza fi triq San Luqa f'San Pawl il-Baħar. Jisimha Janet Harvey u r-rakkont tal-fatti kif ġraw huwa wieħed xokkanti. Fil-kamra tas-sodda ta' din ir-residenza, propju fuq is-sodda, il-pulizija sabu xena tal-biża', il-katavru tal-mara mgeżwer fl-ożor u kutri u fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni. Fuq ġewwa tar-residenza, il-post kien kważi bħal miżbla, riħa qawwija, ħmieġ kullimkien u annimali domestiċi jiġġerrew. L-anzjana kellha 69 sena, kollox jindika li Harvey kien ilha mejta minn Novembru. Żewġa li akkosta kollox ma rridx jinfired minn magħha kien żamma f'dan l-istat fil-kamra tas-sodda, fil-ħin meta r-raġel ġie arrestat mill-pulizija u kien jinsab f'ħanut tax-xorb. Għalissa qed jinsab fl-isptar Monte Carmeli. Dan l-istazzjon huwa infurmati li fil-bidu tal-interrogazzjoni ir-raġel ċaħat li kellu xi rabta mal-każ, iżda ftit wara ammetta li l-katavru kien ta' martu u li kien ilha mejta 3 xhur. Il-koppja Ingliża kienu ġew jgħixu Malta fis-sena 2000 u ma kienu rrilokaw hawn għaliex kien jogħġobhom pajjiżna u minħabba l-klima sħuna ma kellhomx qraba oħra jgħixu f'Malta. Dwar dan il-każ għaddej inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Jana Mikallefs ta' Fraċ. Jidher li l-pulizija kellmu wkoll il xi ġirien tal-koppja. L-awtopsja fuq il-katavru saret it-tlieta.